Kull oġġett żgħir kemm hu żgħir għal wiri fil-Mużew tad-Domus Romana għandu ħila jixellek l-immaġinazzjoni u jġelek tistħajjel kif setet kienet il-ħajja ta' kuljum f'din id-dar mal-2000 sena ilu. Fl-ixken tal-fwejjaħ, għoddot tal-kċina, ġojellerija u ġugarelli, il-koll jagħtuna ħjiel ta' dik il-ħajja li għalkemm forsi kellha ritmu aktar kajman minn dik li ngħixu llum, fiha kulħadd kien jaf postu u rwol li kellu jaqdi. Id-Domus Romana kienet ir-residenza lussuża ta' xi ħadd għani u influenti u djar tas-sinjuri fi żmien ir-Rumani kienu aktar postijiet pubbliċi mill-ispazji privati. Kull filgħodu sit id-dar kien jilqa' lin-nies li jmorru jżuruh biex isellmulu jew biex jagħmlu n-negozju miegħu. Dan ir-ritwal kwotidjan imsejjaħ salutazzjo kien isir fl-ewwel kmamar tad-dar u kien importanti biex is-sit jilħaq l-ambizzjonijiet politiċi u ekonomiċi tiegħu. Wara nofsinhar sit id-dar kien jistrieħ jew imur sal-banijiet pubbliċi. Dar tipika Rumana tal-qedem, il-missier kien il-kap ta' kollox. Poter assolut fuq id-dar, l-artijiet u kull min kien jgħix f'daru. U biss kellu l-awtorità li jikkassiga, joqtol, jabbanduna jew ibbieħ bħala skjaf lil kwalunkwe membru tal-familja tiegħu bla ma jagħti spjegazzjoni għal emilu. Id-drawa antika li raġel jitlob permess lil missier tfajla biex ikun jista' jiżewwiġha intirtet mir-Rumani li bekk kienu jiżguraw li l-mara tibqa' dejjem il-proprjetà tar-raġel biex ħunita sa mewta. Il-mara anki jekk kienet tgħix f'dar sinjura ftit li xejn kellha drittijiet u kienet tiddependi fuq ir-raġel u li subien. Madankollu in-nisa kellhom rol importanti għax kienu jieħdu ħsieb l-edukazzjoni tat-tfal u din kienet issir mid-dar stess u kienu wkoll jorganizzaw ix-xogħol domestiku tal-iskjavi. Dawn l-iskjavi kienu jaqdu l-ħtiġijiet kollha tad-dar. Inkluż il-ħarsin ta' trabi u ta' tfal żgħar u l-valur tagħhom kien jiżdied aktar ma jkunu b'saħħithom, sbieħ, kolti u kapaċi għax-xogħol tal-id. Bħat-tfal kollha ta' kull żmien, it-tfal Rumani kienu jedew bil-lob. Kellhom il-pupi taċ-ċaruta, soldati ċkejknin tal-injam, tal-bronz jew tat-tafal u xi ċekċika tal-għadam bħal dik li llum naraw esebita fil-Mużew tad-Domus Romana. Kienu jilagħbu noli u logħob ieħor fejn kienu jużaw id-dammi u jimmarkaw biċ-ċaq b'xi ġewża jew b'xi ġellewża. Ir-Rumani tal-qedem kemm in-nisa wkoll l-irġiel kienu jieħdu ħsieb id-dera tagħhom daqsna jekk mhux iktar minnha. In-nisa kienu jużaw il-fwejjaħ jiżżejnu bl-irtokk u bil-ġojelli, jisbaw xarhom u jinnuklawha, jimmaljawha jew jolluha skont xi tkun l-aħħar moda, anke bl-għajnuna ta' furfiċetti li wħud minnhom kienu biċċa xogħol artistika minnhom infushom. L-irġiel kienu jieħdu ħsieb il-ġilda billi jidilkuha bingwent li mbagħad kienu jneħħuh b'oġġett tawwali u għat-tont magħruf bħala striġill. Ir-Rumani kienu magħrufin għall-ikliet twal u elaborati li kienu jorganizzaw u li kienu jtulu minn kmieni wara nofsinhar sa tard bil-lejl. Imbit importat minn kull rokna tal-Mediterran kien jitleglek f'ammonti kbar u kien ukoll il-protagonist f'kompetizzjoni tax-xorb fejn kien jintuża oġġett imsejjaħ rajton li kien qisu l-embut tal-ħġieġ. L-ikel kollu kien jissajjar mill-iskjavi fil-kamra magħrufa bħala kulina. Il-borom kienu tal-fuħħar u l-ikel kien jinżamm f'reċipjenti taċċaqqu fis-siġillati bottijin u nofshom mitfunin taħt l-art tal-kesħa. Il-platti kienu ordinarji jew fini skont min ikun qed jiekol minnhom. L-insiġ ta' drappijiet kien parti oħra mill-ħajja ta' kuljum. Għalkemm ħafna mill-insiġ kien isir fi djar fuq skala żgħira, sorsi qodma jsemmu nissiġa professjonali u industrija speċjalizzata fil-belt ta' Melite kif kienet magħrufa l-imdina dak iż-żmien. Fil-fatt fis-sit tad-Domus Romana nstabu għatta ċombini tal-għadam u piżijiet tal-ġebel li kienu jintużaw fin-newl. Bħal kollok ieħor fejn tkellem il-bniedem kemm ilu fid-dinja, id-Domus Romana rat trabi twildu, xjuħ imutu, tfal daħkana jimxu xulxin, maħbubin jitlewmu u jirranġaw. U r-rotta tal-ħajja ddur tirrepeti l-istess ġrajiet b'karattri differenti. Karattri li ntilfu għall-paġni tal-istorja, kif għad nagħmlu aħna. Imma dik storja oħra.